Min ġirja ta' 100 kilometru madwar il-kosta ta' Malta s-sena l-oħra għal 100 mil din is-sena. Se jtella din id-distanza billi jdur 405 darbiet mal-ground tal-Mediterranean College of Sports f'Birkirkara. Miguel Mifsud għalli 3 snin ilu kien jiżen 119 kilo u kellu din il-ħolma li kompli ġib saħtu lura wara ħafna snin dipendenti mid-droga. Wera l-fema li l-vizzju ta' droga jista' jineleb l-sports. Lan tagħha huwa illi l-istess ħaġa kbira kbira l-problema li jinsabu fiha dawk in-nies li hemm barra b'mod li inti tista' terbaħ kull sfida li għandek qudiemek. Jiena nqisha bħala montanja l-sfida li għandi, hekk ukoll dawk in-nies li qegħdin barra forsi jinsabu f'xi problema f'ħajjithom. Dija aktar minn ġirja ma dija ġirja ta' tama li kulħadd għandu qudiemu li inti tista' teleb. Meta ħabbar dettalji tal-ġirja li se jwettaq biex jgħin l-Caritas Malta, Miguel intwera b'sorpriża fil-mati tal-isfida tas-sena l-oħra u emozzjona ruħu meta ġeddet il-memorja ta' Dun Viktor Grek li ċempillu mat-tmiem tal-ġirja. Id-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt qal li l-isfida ta' Miguel Mifsud tibgħat messaġġ qawwi lil min inqabad fiċ-ċirku ta' droga li jista' jelibha. Staqsejna lis-Sur Gatt dwar l-effett tal-mewt ta' Dun Viktor fuq il-Caritas. L-ewwel l-istaff u l-volontiera tal-Caritas jħossu impenn iktar ikbar minn qatt qabel li din l-ispirazzjoni ta' Dun Viktor il-ħidma tiegħu tibqa' dejja. It-tieni rajna wkoll nies li resqu lejna jixtiequ jgħinu kemm bħala volontarjat li jixtiequ jagħmlu xi ħaġa l ħaddieħor li hija ħaġa sabiħa immens u anke minn numru ta' kumpaniji, entitajiet li jgħidu nismaħna nixtiequ nissapportjawkom iktar. Il-kap eżekuttiv tal-Mediterranean College of Sports Charlo Bonnici għalli Miguel u bniedem li jispiraħ u sosta li bl-istess mod b'din l-sfida jista' jkun ta' ispirazzjoni u għajnuna li żgħażagħ fosthom dawk li attendu dan il-kulleġġ. L-sfida ta' Miguel se tibda fil-5 ta' April fil-11 ta' filgħodu u t-tul 24 siegħa u appella lin-nies biex jinaqdu miegħu fi kwalunkwe ħin.